F'ġurnata tipikament sajfija, is-Sibt fetaħ uffiċjalment il-Parlament Malti fil-bidu tal-15 leġislatura wara l-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li għadda. F'din il-leġislatura l-Parlament Malti qed jerġa' jara l-iżjed ammont ta' siġġijiet, kif hemm 79 deputat, l-istess ammont tal-aħħar leġislatura. Dan kif mal-65 deputat żdiedu tnejn l-oppożizzjoni permezz tal-mekkaniżmu tal-proporzjonalità u magħhom 12 deputat ieħor, kif għat-tieni darba tħaddem il-mekkaniżmu tal-ġeneru għall-ugwaljanza bejn is-sessi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Dan qed isir 3 ġimgħat biss wara li l-poplu ħareġ jivvota fl-elezzjoni ġenerali u ta' ir-raba' mandat konsekuttiv u storiku lill-Partit Laburista. F'din il-leġislatura l-Partit Laburista għandu 42 siġġu parlamentari, waqt li hemm 37 għal Partit Nazzjonalista, maġġoranza parlamentari ta' 5 siġġijiet għal gvern. Il-Parlament f'din il-15 leġislatura se jkollu numru rekord ta' membri parlamentari nisa, dan kif b'kollox ġew eletti 27 mara, 15 għal Partit Laburista u 12 għal Partit Nazzjonalista. Fl-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju li għadda ġew eletti 7 deputati ġodda għal Partit Laburista. Sa dan it-tant iċ-ċerimonja f'din il-ġurnata storika bdiet b'qudiesa imsejħa tal-Ispirtu Santu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, fejn attendew il-Prim Ministru u martu, il-kap tal-Oppożizzjoni u s-sieħba tiegħu u deputati taż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-qudiesa kienet ikkonċelebrata mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi li fl-omilija tiegħu ħeġġeġ lill-politiċi biex jippromovu kultura ta' dialogu, rispett reċiproku u għaqda nazzjonali fil-waqt li jevitaw kliem offensiv u diviżiv. Nitolbu wkoll għall-impenn favur l-għaqda, impenn li jitlob dialogu paċenzjuż, rispett reċiproku u sens ta' stat mod li l-ġid tan-nazzjon jitqiegħed qabel kull interess partiġjan u rivalità politika. Għandna naħdmu l-koll biex femmilna u fi klimna nuru s-sima kbira lejn xulxin u għat ma nużaw kliem violenti u offensiv. Fit-tmiem il-quddiesa ndaq l-innu nazzjonali waqt li wara il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela u martu Lidja Bela imxew flimkien mal-membri parlamentari tul triq ir-Repubblika sal-binja tal-Parlament. Kien għall-ħabta tal-11 ta' filgħodu meta nata bidu għall-ewwel seduta parlamentari f'din il-leġislatura. Hawn l-iskrivan tal-Kamra ta' Rappreżentanti qrat il-proklama li permezz tagħha fetħet is-seduta speċjali parlamentari u wara nqala ir-riżultat elettorali. F'din is-seduta saret l-elezzjoni tal-Speaker innominat mill-Gvern Carmelo Abela u Deputy Speaker fissem l-Oppożizzjoni Bernard Grech. Wara l-Prim Ministru Robert Abela ħal ġurament tal-ħatra bħala membru parlamentari. Jiena Robert Abela solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Wara, segwa l-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg u deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Burġ. Wara segwew il-membri parlamentari kollha. Sa dan it-tant il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono għamlet id-diskors tagħha. Fit-tmiem iċ-ċerimonja l-Speaker il-ġdid Carmelo Abela aġġorna l-Parlament għal nhar it-Tnejn li ġej 22 ta' Ġunju.